Għall-ewwel darba pajjiżna għandu Bank Nazzjonali tal-Ġeni tal-Pjanti u li xogħlu se jkun biex jippreserva u jissalvagwardja l-ispeċi ta' pjanti li għandna fil-Gżejjer Maltin billi jaħżen żrieraħ ta' varjetajiet tal-xejjex u tal-frott Maltin kif ukoll pjanti indiġeni u endemiċi għal kull eventwalità li tista' tinqala'. Ħabar dan il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo fejn spjega li dan il-proġett jaqa' taħt id-Direttorat tal-Ħarsien tal-Pjanti u sar b'investiment ta' aktar minn 3 miljun euro minn fondi nazzjonali u dawk Ewropej. Id-Direttur għall-Ħarsien tal-Pjanti Dennis Xiberras spjega li l-proġett se jkun l-ewwel wieħed ta' din ix-xorta f'Malta li permezz tiegħu se jiġu konservati varjetajiet ta' siġar tal-frott u ħaxix tal-borma ta' razzezz Maltin. Għadna kemm nagħmlu ħissa, ħeddimna fuqu li ħajkun wieħed mill-aqwa li għandna anke fl-Ewropa. 3 xjentisti minn tagħna marru jistudjaw ukoll ġa l-Ewropa, marru ġa Sweden u anke ġa Finland l-aħjar żewġ gene banks li jeżistu anke fl-Ewropa u mat-top 5 tad-dinja biex bekk ikunu trenjati wkoll biex ikollna nippreservaw żriera għal 200 u anke 300 sena għat-tfal tagħna u t-tfal tagħhom u anke t-tfal tagħhom biex jibqgħu jiftakru l-affarijiet li aħna mogħnija bihom ukoll. Ġi spjegat kif se jibda x-xogħol tal-ġbir u l-konservazzjoni ta' żrieraħ ta' varjetajiet lokali u pjanti indiġeni kif ukoll il-kollezzjoni ta' herbarja għall-istudji botaniċi u studji ġenetiċi biex tiġi ddokumentata l-biodiversità botanika ta' pajjiżna matul is-snin li ġejjin. Il-proġett se jinkludi mużew tal-botanika li se jkun disponibbli għal pubbliku għal fini edukattivi biex in-nies ikunu jistgħu japprezzaw ix-xogħol li jkun qed isir fil-Bank tal-Ġeni u jaraw il-biodiversità ta' pajjiżna taħt lenti xjentifika. Minnaħa tiegħu il-Ministru Anton Refalo tenna wkoll kif permezz ta' dan se jinħolqu aktar opportunitajiet għal dawk imħajrin li jkomplu f'din il-linja ta' xogħol fil-qasam agrikolu. Ftaħna l-ewwel bank tal-ġenetika fil-Gżejjer Maltin. Proġett li sewa aktar minn 3 miljun euro u bih aħna qegħdin niftħu orizzonti ġodda għall bdiewa tagħna kif ukoll finalment għall pubbliku in ġenerali u b'mod speċjali wkoll għall ġenerazzjonijiet futuri.